Merħba tfal, grazzi tal-li rġajtu inaqtu magħna storja oħra. Illum qed taraw daqsxejn x'għandhom f'idejhom Ġulja Lynn u Adrienne. Ħanistaqsihom mistoqsija qabel xejn jiena. Ġulja Lynn, li huwa l-istrument favorit tiegħek? Il-recorder. Għaliex tħobbu daqshekk ir-recorder? Jiena naf għax darba tħallġu klassi u rajthom idoqqu r-recorder. U għalhekk sa. Ekku, kienet replacement u darba minnhom u għalhekk baqgħet jogħġobha dan l-istrument. Kien żgħir, sama fl-aħħar kellha wieħed ukoll. Ekku, għandha recorder. U inti, Adrienne, li hu l-istrument favorit tiegħek? Għandha l-marakas. U għaliex tħobbhom il-marakas? Iċċeks u jagħmlu ħafna storbju, Adrienne tħobb ħafna storbju naħseb. U għaliex taħsbu illi Ġulja Lynn u Adrienne illum għandhom l-istrumenti magħhom, Ħajdoqquhom. Imma llum għandna ktieb partikolari. Tienu nħarsu ftit lejh qabel xejn lejn il-faċċata tiegħu. X'qed naraw hawnhekk fil-faċċata tal-ktieb? Violin? U ċubbetta. Għandna żewġ strumenti hawnhekk. U hawnhekk għandna isfar u għandna blu. X'taħsbu li hija dik? Fit-teatru, lejl fit-teatru, dak huwa l-isem tal-ktieb infatti li ħanaqraw illum. Lejl fit-teatru. Ġieli mortu t-teatru intom? Imma tal-iskol. Iva, dak ukoll jistgħu nsejħulu teatru. Għandna teatru sbieħ hawnhekk ukoll hawn Malta. Taqsekku, veru. U hawnhekk bil-blu u l-isfar x'għandna hawnhekk taħsbu? Ħalmantom fuq il-park tal-iskola. Il-purtiera, x'għandna il-purtiera li hemm fuq il-park tat-teatru. Il-purtiera li tmur ekkuwetta, il-purtiera li tmur ekkuwetta. U x'qiegħda hawnhekk miftuħa jew magħluqa? Hawnhekk miftuħa. Il-purtiera bħalissa qiegħda magħluqa. U hawnhekk In-noti mużikali, iva. Dawn qegħdin jidoqqu għalhekk hawn. Mela naħseb għalhekk ġabu l-istrumenti magħhom illum naħseb jiena Ġulja Lynn u Adrienne. Għax għandna n-noti u għandna l-istrumenti. Apparti li sem tal-ktieb lejl fit-teatru, għandna żewġ ismijiet hawnhekk. Daniel Cini u Naomi Gatt. Dawn min huma dawn it-tnejn? L-illustratriċi għax hija mara. Il-persuna li kitbet l-awtur huwa Daniel Cini, mela għandna dawn żewġ ismijiet li grazzi għalihom għandna dan il-ktieb ferm sabiħ. Qabel ma nibda l-ktieb, ħandawwar fuq wara. Proset u ħanaqra. Għad ħsibt x'jiġri f'teatru fis-satra tal-lejl. Għallek il-folji ta' din l-istorja msaħra u ltaqa' mal-karattri straordinarji li jgħixu fit-teatru. Skopri x'jiġri fil-ħemda ta' lejla xitwija fejn il-mużika tieħu l-ħajja. Se jiġri, tridu naraw daqsxejn se jiġu f'din il-lejla xitwija. Ejja ħanibdew mela. Mela, ħalli fidejk Adrienne, ħatkun inti l-ewwel waħda llum. Aqilbilna l-paġna. Għawx qed naraw għaw. Għandna dekorazzjonijiet fit-triq, u x'vera? Imma qegħdin mhux triq, imma qegħdin ġewwa għamlu decoration. Jiena naħseb naf hemmhekk fejn, intom forsi ma tiftakrux, imma jiena naħseb li dawk huma id-dekorazzjonijiet ta' żmien il-miliet li nsibu fil-Belt Valletta. Forsi intom ma tiftakruhomx. Imma mortu ma tiftakruhomx. Però issa meta jiġi żmien il-miliet, nerġgħu naqraw dan il-ktieb u nara jekk imbagħad tiftakrux. Mela,
il-lejl ta' qabel il-kunċert annwali tal-miliet u l-istrumenti tal-orkestra kienu kollha għajjenin. Min taħsbu li se jkunu il-karattri prinċipali f'dan il-ktieb? L-istrumenti ta' dan il-ktieb ħajjieħdu l-ħajja. Delwaqt ħankunu nafu bliema mod ta'kom ma ħadux il-ħajja li imma daw tal-ktibiva ta' jieħdu l-ħajja. Speċjali ħafna infatti. Ekku, mela, ejja ħanaraw se jiġri. Fej qegħdin. U kemm hu sabiħ, ukoll dak teatru naħseb naf li mhu jiena. Naħseb hawn Malta hija dak teatru. Teatru sabiħ ħafna dan. Ejja ħanaqraw. Tista' tgħid li kienet saret tradizzjoni tal-orkestra li l-lejl ta' qabel kunċert kbir, il-mużiċisti kienu mistennija iħallu l-istrumenti tagħhom fit-teatru. Mela dawk in-nies li normalment idoqqu l-istrumenti, x'kienu jagħmlu dak il-lejl ta' qabel? Iħalluhom hemm, ma kinux jaħduhom magħhom lejn id-dar. Ħalli mbagħad dakinhar tal-kunċert propju l-istrumenti jisibuhom hemmhekk bil-lest. Mela dik kienet il-prattika li jħallu l-istrumenti warajhom. Mela l-istrumenti għandhom il-mużiċisti magħhom bħalissa. Naħseb qegħdin waħedhom jien għax li l-mużiċisti marru d-dar jistrieħu u l-istrumenti qegħdin waħedhom f'dak teatru. Fidla, għax matul il-lejl, ux il-lejl ta' qabel. Fil-ħodu? Saraw daqxejn. Issa naraw, ħanaraw daqxejn. Il-maestro kien jisħaq dan u kien jemmen li jekk xi ħadd ma jsegwix din ir-regola kien iġib saħsa fuq l-orkestra u l-kunċert. Imma dik hija storja għal darb'oħra. Aħna mhux ħanidħlu fiha din, hemmhekk kien jemmen il-maestro mela hekk ridu jagħmlu, ridu jħallu l-istrumenti fit-teatru il-mużiċisti ma setgħux jaħduhom magħhom id-dar. Ejju Adriano. Il-min qed naraw hawnhekk għandna uħud mill-istrumenti tal-orkestra hawnhekk. Uħud minnhom jisom mistrieħa veru, imma dak taħdejk mistrieħ dak riqet. Ara xparajnejn bera għandu miftuħin. Hekk jisu l-istess wieħed. Fil-waqt li hawnhekk għajnejk magħluqin, hemmhekk le, hemmhekk għajnejk miftuħin vera. ċar. Għalhekk, tistgħu taħsbu x'kienu jagħmlu l-istrumenti hekk kif kienu jsibu ruħhom waħedhom fit-teatru. X'taħsbu li kienu jagħmlu dawn l-istrumenti waqt li jkunu waħedhom fit-teatru? X'kienu jagħmlu tajb? Oġi jippratikaw waħedhom, idoqqu waħedhom. Jew jorqdu ħalli jistrieħu għal qabel il-kunċert. Jidoqqu kull jum li jippratikaw. Jistrieħu għal jkunu għal dejjem forsi jidoqqu. Il-bakketta dariqda wkoll araw għall-bakketta tas-surmas tal-maestro. Ekku dak xogħol għall-bakketta.
Il-bakketta dak xogħol għamela. Tkun fidejn il-maestro normalment. Imma dal-lejl, wara ġimgħat bla waqfien jipprattikaw, ħadd ma kellu aptit joqgħod iħobb u jdur mat-teatru. Mela normalment kienu jħobbu joqogħdu jduru ftit. Imma llum rridu jduru. Kienu wisq għajjenin, kienu ilhom ħafna jipprattikaw, però llum kienu għajjenin fl-aħħar. U hekk, din il-ħemda tal-lejl, fejn l-uniku ħoss kien it-benvin tar-riħ minn barra, l-istrumenti kienu kważi kollha se jorqdu. Minn barra, il-violin cream. Mek jek forsi ma jeħmalu forsi qed jipprova jorqod, ma rnexxilux. Għax araw. Min jaf. Forsi qed jaħseb dan li se jgħid issa. U taħseb hekk. Se jdoqqu, jista' jkun forsi qegħdin jaħsbu fuq dak li se jdoqqu fil-konċert. Ejja ħankomplu naqra. Il-violin cream ma setax jistrieħ minħabba ħsieb li kien ilu jberren f'moħħu u għalhekk f'salt wieħed qam, tnejn u stqarb leħen sod. Bħala l-kap mexxej ta' din l-orkestra nixtieq li llum il-koll naqblu li jien għandi l-iktar ir-rwol importanti u li mingħajri ma tagħmlu xejn. Taqblu li l-violin cream huwa l-iktar strument importanti tal-orkestra? L-istrumenti kollha huma importanti suppost. U kif taħsbu li sa joħduha l-istrumenti l-oħra? Ir-rabja miegħu. Tajt, imma insomma jekk kienu huma reqdin x'taħsbu? Jasab semaw Xorta? għax Għajjimhom? Leħen sod. Sod qala veru. Għax il-nebel kien jajja. Ajja, tax qala bleħen sod. Il-nebel kulħadd tad-dinja kien jisma'. L-aqwa. Rajjat. Il-strumenti kollha. Il-rabja meta smaw u kienu jgħidu Ejja ħanaraw mela, jekk għamux jew le qabel xejn, min imissu? ċaqbu għamu jew? Mill-espressjoni ta' wiċċhom, taħsbu li ħadu gost dak li semaw? Ma tantxux jidhru naqra rrabjati jisom? Dik kifa? Mhux qed temmen il-widnejja? Kulħadd baqa' sieket bil-kemm setgħu jemmnu lil widnejhom. Iżda ma damux wisq biex fehmu u skit perfett fit-teatru inbidel f'pandemonju sħiħ hekk kif l-istrumenti kollha qamu brabja kontra l-violin. It-trumbetta ħasset demma tila l-rasa. Imma hija trumbetta tajt. Rabjata tajt xejn. Tidher ir-rabjata u x'hekk tidher? Papam! Fil-pront qabżet u tambret. Oj! Tista' tgħid li kif qbadtu ddeċidejt li int l-iktar wieħed importanti? Naħseb jien importanti aktar minnek? Mela nsejt li l-post tiegħi jispikka fuq ta' kulħadd? U ħadd minnkom ma jista' jiġħad li jien dejjem nibbrilla f'kunċerti statali u rjali? X'taħseb it-trumbetta hawnhekk?
li l-iktar importanti. Mela dik tal-violin prim ukoll qed tgħid li hija l-aktar waħda importanti issa. U tiddoq. Vera sabiħ. Vera sabiħ tispikka qalet fuq l-istrumenti l-oħra u din anke daqqet kunċerti statali u reali, kunċerti vera importanti. U kollha huma l-kien. Imma da tnejn issa s'issa qed jgħidu li huma l-aqwa. Imma tajjajtu. Naħseb anke l-aktar ħejju l-iktar. Taħsbu, ejja ħanarraw min imissu. Aktar strumenti għaw għandna tnejn oħra. Mill-espressjoni ta' wiċċhom, kif ħaduha dal-kummenti? Ukoll mhux. It-tnejn huma rrabjati, għena naraw daqsxejn minn huma da tnejn. Taħseb qed jiġġieldu bejniethom da tnejn. Naraw daqsxejn. Hekk kif it-trumbetta kienet se tkompli tiffanfra, kien pront qabeż fin-nofs il-klarinett. Naħseb li kulħadd jaqbel li jien wieħed mill-aktar strumenti li jkolli partijiet soli u għalhekk nistgħu naqblu li jien l-iktar wieħed importanti. Tafu x'jiġifieri dik parti solo? Jiġifieri jdoq waħdu fl-orkestra jkollu mument fejn u biss ikun qed jinstema' l-istrumenti l-oħra ma jkunux qegħdin jinstemaw. Allura hu qal jiena fl-orkestra fi xi kunċert ikolli daw il-partijiet solo, allura jiena importanti għax inkun qed indoq waħdi biss. Dak il-mument forsi vera jkun importanti, imma aħna ma mmorrux naraw l-orkestra b'istrument wieħed biss. Kulħadd jiedoq mhux u biss u kull jum kulħadd. Għax ma jdoqqu l-istess diska. Mhux anke jien ikolli partijiet soli? Kompla jgħid il-violinċell. Barra minn hekk jien kapaċi ndoq f'reġistru għoli kif ukoll fil-baxx u dan jagħmilni indispensabbli f'din l-orkestra. X'kulħadd x'inhu jgħid kulħadd hawnhekk? S'issa liema strumenti kellna jgħidu li huma l-iktar importanti? Il-trombetta, il-violin, il-violonċell u il-klarinett. U l-klarinett, issa kellna 4 strumenti kollha jgħidu li huma l-iktar wieħed importanti. Imma jimmetta kollha jgħidu. Dina wkoll hekk naħseb. Ejja ħannara daqs, ejja ħankomplu naraw se jiġri min imissu. X'qed jiġri hawnhekk? Ma x'waħda din hawnhekk. Hekk jidher li infexxew jiġġieldu sewwi, jisom x'waħda din. Ma kienx kumment tal-violin prim naħseb. Aħjar ma qal xejn. X'waħda din. Tafu x'inhu dan l-istrument? L-Ingliż. Bil-Malti jgħidula l-arpa. Ejja ħanaraw daqsxejn l-arpa kif ħadita din. U hekk komplew l-istrumenti kollha. L-arpa qalet li l-ħoss tagħha ġie mqabbel ma' dak tal-anġli fis-smewwiet. Mela jekk ġie mqabbel ma' dak tal-anġli fis-smewwiet, x'taħsbu? Għandha ħoss sabiħ jew le? Sabiħ? Laqalula hekk hux qabluha mal-ħoss tal-anġli fis-smewwiet. Mela di ħatejt li hija l-aqwa naħseb x'taħsbu? Mhix ħatejt li hija l-aqwa waħda din? Ħanara. Ħanaraw hux ħadd iġġieled. Hemm xi tlieta domhom jiġġieldu hemmhekk.
Il-kornu qal li hu kien l-ispirtu li jagħti l-ħajja lill-orkestra. Kulħadd għandu xi ħaġa tajba. Imma mhux hu biss, daqshekk kulħadd għandu xi ħaġa tajba, mhux wieħed biss. L-obwe u l-flawt bdew jillitikaw fuq min kellu l-iktar ħoss ħelu. Iktar anka bejnietom bdew jiġġieldu issa mhux mal-violin prim biss qegħdin jiġġieldu anka bejnietom qabdu jillitikaw. Xlum, bum, ba. U l-kontrabax tqar li hu kien il-pedament ta' kull biċċa mużika li kienet tindaq. Araw daqsxejn kontrabax, hawnhekk għandna stampa tiegħu, ħanurjulkom minn hawnhekk ara. Kontrabax jidher ftit żgħira hawnhekk ara, ma tantx jidher. Tajjeb qiegħed hemmhekk. Ħankomplu ta' araw daqsxejn x'pandemonju nqala fil-lejl ta' qabel il-kunċert. Mela daw flok qegħdin jistrieħu, qegħdin jiġġieldu. Għallu li huma l-importanti huma il-trombetta, l-obra, l-flawt u l-arpa, u kornu, u l-kontrabass, u l-violonċell. Naħseb kollha qalu xi ħaġa, kollha jridu jgħidu li huma l-aqwa. Hemm ħafna strumenti fl-orkestra vera, hemm ħafna. Ħafna li jikkumplimentaw lil xulxin. Ma jmek jekk kollha bidu jagħmlu bħal-istess. Nasa kulħadd qed li huma l-iktar importanti bħala l-arpa. Ejja ħankomplu naqraw mela ħanaraw se jiġri. Min imissu? Ajma, kulħadd irrabjat, kulħadd irrabjat. Ħadd ma seta' jaqbel fuq min kien l-iktar importanti. Mela jekk taħsbu li jien minix importanti, mhux se ndoq iktar. Iddikjarat it-trumbetta. Babam! X'taħsbu issa? Nista' l-kunċert jgħaddi mingħajr it-trumbetta, l-ħoss ta' trumbetta. Le, għandna bżonn ta' trumbetta, l-istrumenti kollha għandna bżonn. Jiena nilqu kollha. Ekku, kollha għandna bżonnhom. Mhux it-trumbetta biss isimgħu daqsxejn. U lanqas jien kompla l-klarinett u l-istess tqarrew il-violinċell, l-arpa, il-kornu, l-obwe, il-flawt, il-kontrabax u l-bqija tal-istrumenti tal-orkestra. Mela jekk mhux se jdoqqu, se jsir il-kunċert. Le. Waħda din immaġina daqsxejn la jiġu l-mużiċisti biex idoqqu dawn l-istrumenti u l-istrumenti ma jkunux iridu jdoqqu. X'taħsbu li jiġri kieku? X'għamlu l-mużiċisti mingħajr strumenti? Ma jdoqqu. Isir il-kunċert. Le. Kulħadd imur lejn U jibda. jisu daqsxejn. Wasal infatti, ħanaraw. Il-violin prim ma setax jemmen li l-argument li kien qala kien se jwassal għal din ir-rewwixka. Induna l-violin prim u kien il-bidu ta' kollox u ħareġ biha din u bdija. U għalhekk ma rridx jammetti u għalkemm ma rridx jammetti kien jaf li jekk l-istrumenti websu rashom u ma jdoqqux l-orkestra kienet se tisfaxxa fix-xejn. Għalhekk beda jaħseb kif seta' jsolvi dan l-intop. Kif issolvuh intom dan l-intop kieku? Forsi naraw u Tippruvaw tiftehmu tajb. niftehmu l-iktar importanti, niftehmu l-qrib. Imma kollha importanti. Forsi jiddeċiedu li kollha importanti jitkellmu jiflok jiġġieldu. Insu mhux sabba tal-baksetta. Imma l-ewwel baksetta kien hemm. Imma flus
Ekku, mhux waħedhom. Imma dawn fuq il-perpetuali. Naraw daqsxejn. Fis-sija u l-ħin ġietu idea kif l-istrumenti kkalmaw u kwitaw ftit il-violin pri qabeż u qal mela la darba aħna bejnietna ma nistgħux naqblu minn fostna u l-iktar importanti xi ħadd wieħed biss jista' jiddeċiedi. Min se jkun dar jiddeċiedi mela? Min jaf? Ejja ħanaraw min se jiddeċiedi. Ħanaraw. Il-min hawn il-pakketta tajt ħadd iddeċiedi. Iva, għaxaw jisun taw fuqa u kollox jixut lammen. Il-bakketta hija strument. Ma ddoqx il-bakketta, tkun importanti imma. Ma fasulila, għaxi t-tejdom xie t-toq. Tgħidulhom x'iridu jagħmlu, x'tidderiġihom. Ma sabħena, umma, issa ħejdu la boss, mux bakketta. Ħanaraw daqsxejn. Min? Staqsew l-istrumenti l-kol flimkien. Il-bakketta tal-maestro. U l-istrumenti kollha daru f'salt lejn il-bakketta li sa dan it-tant ma tnifsitx minn fuq il-leġġiju u ma ndaħlitx fl-argument li kien inqala. Sew vera, infatti Ġulja Lenet bittejdilna li s'issa ma deritx l-istorja kienet ħlif fil-bidunet waqt li kienet riqda. Issa f'daqqa waħda l-attenzjoni tal-istrumenti kollha waqgħet fuqha. Jena sta, law, għonek, għabbaż ġiet warajja. X'taħsbu ħajkollha xi soluzzjoni dil-bakketta? Iva. Nisperaw, għax ma jsirx il-kunċert, ħanaraw daqsxejn għandi soluzzjoni. Kif jidher wiċċaw? Ifa taħseb għal-isfel, għonek huwa taħseb. Imma għonek tajjeb, għonek ikku għonek imma taħseb. U għettebli taħseb, u laħseb għal-taħseb. Hawnhekk tidher qiegħda titħaq, imma hawnhekk tidher qiegħda rradjata. Għaliex? Ejja ħanaraw. U għonek taħseb. Qiegħda taħseb, ħanaraw daqsxejn x'idea ġiet din il-bakketta. U naraw għal-taħseb u rabjata. L-istrumenti kollha qablu mal-idea tal-violin u tajġ kemm kienu ħerqana biex jisimgħu x'kella xi tajt il-bakketta għal-minu hemmhekk qablu. Kollha kienu japprezzaw l-opinjoni tal-bakketta għal-minu. Iżda l-bakketta taqgħod sikta u ma setax ċemmen li kienet spiċċat dis-sitwazzjoni. X'taħsbu ħadet post illi l-violin dream deffisa f'dal-argument. Ma tantx ħadet gost, ħanaraw kif se toħroġ minnha. Issa kif se naqbad nażel? Qalet bejna u bejn ruħha. Għalija, l-istrumenti kollha kemm huma importanti u tqishom il-koll aħwa. It-tamat li seta' terġa' taqqat lill-orkestra u b'ton ħajman qaltilhom biex ngħidilkom il-verità dan l-aħħar ħadd minnkom ma kien qed jimpressjonani. Min jiżgarra minn hawn u min jistona minn hemm. Kienet kuntenta l-bakketta bihom mela. Mhux wisq, mhux wisq. Onestament ma nafx kif il-maestro għadu ma żarmax. Naħseb li se tkunu qed tagħmlu pjaċir lil kulħadd jekk ma ddoqqux iżjed. Daqshekk. Għalhekk mela qalet daqshekk, għax tixtieq illi ma jdoqqux iżjed donna. Imma ħażin naħseb jekk ma jdoqqux iżjed. X'jagħmlu n-nies li ġejjin jaraw il-kunċert? Imma tajjeb, għajtoq. Ejja ħankomplu naraw. Imma tgħidx
tiegħek. Min se jmissu jqalbilna l-paġna? Raw daqsxejn l-istrumenti hawnhekk, Issa hawnhekk jgħidu sobi xortina Nice. rabja. Għadhom jidru naqra mdejqin mhux. U kulħadd iswa kbir. Għax huma naqra. U dan hija tiżamma din. Il-forsi din. Jiskużaw ruħhom. Kienu arrabjati forsi. U tal-il-pakket arrabjat magħhom. Issa jkun jidru mdejqin hawnhekk, ma jidrux irrabjati, mhux vera, mdejqin issa. Ħanaraw. Tistgħu taħsbu kif baqgħu mibluwajn l-istrumenti b'dan il-kliem ibes. Ħadd minnhom ma kien qatt jobsor li l-bakketta seta tkun daqshekk ħarxa magħhom. Qatt ma stennewha, li l-bakketta kienet se tirrabja magħhom b'dan il-mod. Wara ftit ħin ta' riflessjoni fi skies, il-violin prim għamu qal ma jistax ikun din l-orkestra hija waħda mill-ifjen fid-dinja. L-istrumenti kollha huma tal-iprem kwalità u ma ħadd aħjar minna. Mela issa l-violin prim x'qal li hu l-aqwa wieħed fid-dinja jew li kollha kemm huma? Kollha kemm huma kienu importanti f'din l-orkestra, m'hemmx wieħed aqwa mill-ieħor. Imma din hija iżid. Toġobhom l-arka. Ejja ħankomplu naqraw. L-espressjoni ta' wiċċhom issa. Qed narawhom jagħmlu. Ferħanin! Jitbissmu issa fl-aħħar. U issa għajamlu issa u ma jbissment tiegħu. Ħajamlu ħbieb tajt. U issa daw huma bissment paru. Reġgħu saru ħbieb bħall-istrumenti tagħhom tajjeb. L-istrumenti li kienu għadhom kemm xejn imrexa, reġgħu imtlew bil-kuraġġ u fil-front qabżet it-trumbetta u stqarret. Grazzi kapo! Għax hekk kienu jsejħulu bejniethom l-istrumenti. Iżda aħna indoqqu taqsek tajjeb mertu ta' tmexxija tiegħek. Mela lil min qed jgħidu proset issa. Kapo. Lil-bakketta, u lil-violin prim tajjeb mela qegħdin jiftehmu issa, qegħdin japprezzaw it-tajjeb ta' xi. Kull wieħed u waħda minnhom għandu rwol importanti u ħajjifhmu dan ħajjuru l-apprezzament tagħhom lil xulxin xi ħaġa sabiħa. Sewwa qed tgħid, kompla l-klarinett, kemm aħna aktar ix-xurtjati li għandna trumbetta ċelebrità bħalek, anke trumbetta għandha rwol importanti. U hekk wieħed waħda l-istrumenti kollha rnexxielhom jsibu xi ħaġa unika u sabiħa fi sħabhom u ftakru fl-iktar mumenti sbieħ li kienu qattaw flimkien. Min jaf kemm kellhom momenti sbieħ f'kunċerti differenti. Adrian jew Julia Lynn? Araw l-espressjoni issa, mela minn bissima issa kif saret. Ma dan Jisom mistaġba dawn it-tnejn, veru. Imma daw għandhom bissima fermi kbar issa. u jisom għandhom xitil. Jisom għandhom anka dmuħ fajnejhom araw. Naħseb li il-postaħom. Min jaf. Sa dan it-tant, fuq fomm il-bakketta faċċat bissima li ma bħala, l-istrumenti ma damux ma nsebħu li kienet labithom waħda sewwa. Kemm qed nieħu gost narakom maqudin, qaltilhom kuntenta l-bakketta. Tibda tidderriġihom l-aħħar mill-aħħar dak xogħla dak xogħla li tħeġġiġhom biex idoqqu.
Ejja ħankomplu naqraw, mbagħad doqqilna wara. Ejja. Wow, x'qegħdin jagħmlu taħseb? Jagħmlu paċi, jerġgħu jsiru ħbieb, ħajjinsew dak li qalu qabel u jerġgħu jsiru ħbieb bħalma kienu qabel. Aħfru li jekk samtilkom qalbkom bi kliemi, iżda ma tajtunix għażla oħra. Kont naf li l-uniku mezz biex naqqadkom lura flimkien kien li nikkritika lil kull wieħed minnkom biex infakkarkom kemm tirrispettaw lil xulxin. Użat moħħa l-bakketta, dak kien il-mod kif setat terġa' taqqadhom lura. Grazzi bakketta, għalila b'umiltà il-vjolin. Nixtieq niskuża ruħi ma' kulħadd talli kon daqshekk preżuntuż. Qed jammetti mela l-vjolin li kien preżuntuż fil-bidu għax hu kien l-bdieqa di kollha. Naħseb li dal-lejl il-koll intbaħna li aħna tassew familja waħda u maħna xejn mingħajr xulxin. L-istrumenti kollha aċċettaw l-iskuża tal-vjolin, irringrazzjaw lill-bakketta u ħalfu li qatt ma kienu se jerġgħu iduru kontra xulxin. Mela araw daqsxejn, hawnhekk qegħdin jagħmlu ħbieb jerġgħu u mhux ħajerġgħu jiġġieldu. Ejja ħanaqilbu ħanaraw se jiġri issa. Aw xawwa. X'wasal hawnhekk? Fejn qegħdin? Qegħdin fuq il-palk hawnhekk qed tat-teatru u dawn min huma qegħdin naraw? Min huma dawn li qegħdin naraw? L-istrumenti imma u l-mużiċisti qed iżommu l-istrumenti fil-waqt li hawn wara għandna l-udjenza quddiem il-mużiċisti u l-istrumenti, Wasalet mela il-ġurnata tal-kunċert. Sar il-kunċert mela. Dal-banketta il-bakketta kif tħinna il-pulsira tal-palk. Sar il-kunċert mela, Sar il-kunċert. Almenu kulħadd ġie għal raġuni għax inna immaġna kieku ġew u ma sar xejn. L-għada l-orkestra tat l-aqwa kunċert tal-miliet li qatt kienet tant li baqa' jissemma fid-dinja mużikali għal żmien twil. Il-bakketta u l-istrumenti tajt kemm kienu kburin b'xulxin. Għarfu li m'hemm xejn isbaħ mill-armonija li joħolqu meta jdoqqu flimkien għalenija. Mela ndunaw li flimkien joħolqu armonija sabiħa ħafna. Oġbitkom din l-istorja? Ħelwa hu. Hawnhekk hawn il-clarinet, hawnhekk l-arpa, hawnhekk il-violin, hawnhekk L-obwe, hawnhekk il-bakketta, fin-nofs, il-trombetta, hawnhekk il-flauti, hawnhekk il-violonċell, hawnhekk il-trombetta, hawnhekk kornu. Mela hawnhekk għandna. Ekku, hawnhekk għandna uħud mill-istrumenti u ħisgejzi. Hawnhekk għandna uħud mill-istrumenti li tqajna magħhom din l-istorja li huma parti mill-orkestra. Issa llum il-logħba li aħna ħanilagħbu hija. U tistidinkom tilagħbu magħna u tippruvaw taqtaw intom ukoll. Jiena il-Ġulja Lynn u l-Audrey se nsemmalhom l-istrumenti individwali u huma xogħolhom huwa li jippruvaw jaqtaw liema mill-istrumenti qegħdin jisimgħu. Ħajjeb, jiena mhux se nurihom, ħansemmalhom biss. Jiġifieri anke intom meta tisimgħu il-ħoss ippruvaw waraw. Il-ħoss liema minn dawn l-istrumenti qiegħed jagħmlu. Lesti? Iva.
Aħna hawnhekk min se jibda? Fidejk bil-Odrijan. Ibqa bil-qiegħda ħalli tisma' imbagħad turili li ma taħseb huwa mill-liema strument taħseb li ġej il-ħoss, tajjeb? Ħares lejhom sewwa ħalli tisma'. X'inhuwa? Il-klarinett. Ekku, dan huwa l-ħoss tal-klarinett. Il-ħoss tal-klarinett waħdu sabiħ u x'vera. Tajb, ħanaddu għal strumenti ieħor fidejk Ġulja lil issa, isma' ftit qabel xejn. Taħsbu intom ukoll orijulna f'kuntanna lejh. Hemm misfel għandna l-flawt. Tajjeb, u hekk smajna il-ħoss ieħor, il-ħoss tal-flawt din id-darba. Ħanaddu għal strument ieħor. Pruvaw waqtaw magħna, però Odrijan ħanaraw jekk taf. Konsultaw. X'taħsbu? Ħoss tal-arpa dan? Isma' sewwa. X'taħsbu dak x'inhuwa? Il-kornu taħsbu li huwa l-kornu dan. Iva, il-kornu kien, tiġu nixhom biċ-ċoħra. Il-ħoss tal-kornu kien dak tajjeb. Ħanaddu għal strument ieħor, ara taqtaw x'dar huwa. Il-violin. X'taħseb taqbel ma' Odrijan inti l-violin dan? Dak kien il-ħoss tal-violin. Tajjeb, ħanaddu għal strument ieħor. Pruvaw waqtaw isimgħu tajjeb araw li ma wieħed hu. Nixxilix. Naqtila kienet din. Ekku, dak kien il-ħoss tal-obja, ħanerġgħu nisimgħu biċ-ċoħra. Tajjeb. Mela dak kien il-ħoss tal-obwe toqtajtu, naħseb kienet forsi l-iktar waħda diffiċli din. Ħanaddu għal Għalija ma strumenti. kienx Għalik le? Tajjeb. Għalija. Ħaniprovaw naraw naqtaw strumenti ieħor. Ħanisimgħu ftit Ġulja lin fidejk l-ewwel. Il-trombetta. X'taħseb Odrijan taqbel magħha inti? X'taħsbu intom? Tajjeb, dik kienet il-ħoss ta' trumbetta. Ħanaddu għall-aħħar waħda. Nisimgħu tajjeb. Waħna hemm ħanaraw naqtawx li huwa l-aħħar ħoss li għandna likom. Waslet fl-aħħar, waslet fl-aħħar. Li tħobbi. Double
Le, ma minnix kollox. Ma minnix kollox. Tajjeb, irnexxilkom taqtaw ħafna minnkom. Iva. Bravi, proset. U għek nistedinkom tistaw tilabu din il-loba jintom u koll. Xej ta' sfida biex taqtaw l-istrumenti. L-istrumenti waħedhom huma sbieħ ma immaġina kollha f'daqqa u xbera kemm jagħmlu ħossa bih. Issa qabel ma nagħlqu Ġulja li Adrian ħajdoqqulkom biċċa f'idejkom, doqqu naqra l-istrumenti u anke intom doqqu tagħkom. Tajjeb ħafna. U hekk daw l-aħħar noti tal-orkestra tagħna ġejna fit-tmiem ta' storja oħra miġjuba lilkom il-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi flimkien mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu nistedinkom tkunu magħna darb'oħra għal storja oħra sa dan istant aħna ħanalqu bħalma nagħlqu dejjem. Tlieta, tnejn, wieħed, il-qari tal-ġen. Saħħa, isima sorosa, saħħa, isima sorosa.